Bonġu eżis, illum l-24 ta' Marzu ħankunu qegħdin namlu l-polozz għal każijiet serji f'dak li għandu x'jaqsam ma' Form 1, Form 1 Girls, Year 1 Boys, Year 1 Girls u Kinder 2 Girls. Dawn huma każijiet tal-ewwel kriterju. Jiena Father Markellul, delegat għall-Edukazzjoni Kattolika, nitlobkom ħalli nagħmlu ftit ħin ta' skiet ħalli nitolbu l-barka ta' Alla fuqna. Il-qari tal-ġurnata tal-lum jippreżenta qudiemna il-Ġesu li jgħid x'ħin nkun merfuħ imbagħad tindunaw li jiena hu. Jiena huwa l-isem ta' Alla. Mela il-sagrifiċċju tas-salib se jlaqqana ma' min hu veru Alla. Alla li huwa mħabba. Ejna mulej ħalli narfuk bħala dak li tħobbna. Bħala dak li tatina l-għajnuna tiegħek biex fil-bżonnijiet tagħna ta' kuljum nkunu nistgħu nwettqu dak li inti tixtieq minna. Glorja għal-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ser ngħaddi il-mikrofonu lil Annalies u ser tgħidilna kif se nkunu qegħdin nimxu biċċa biċċa matul din il-polza. Bonġu, nilqawkom għal-polza tal-ewwel kriterju, mela issa ħanibdew bil-livell tal-Form 1 Boys. Kemm nispjegalkom ma nafx jekk rajtux il-listi li pubblikajna, kien hemm il-token number li dak se jkun il-numru li se jittella mill-urna. Fejn hemmhekk dak il-numru li se jittella huwa abbinat mal-numru tal-applikazzjoni dan il-każ għax l-ismijiet ma ntellawhomx. Din l-informazzjoni tkunu tistgħu tarawha fuq il-website fuq is-sezzjoni skejjel tal-Knisja. Mela biex intikom daqsxejn spjegazzjoni żgħira fuq tal-Form 1 Boys dalwaqt li tellaw il-grafika, grazzi. Mela, hemmhekk għandkom xi pubblikajna fiċ-ċirkulari f'Jannar fejn kellna żewġ applikazzjonijiet mit-tfal tad-Djar tal-Knisja, applikazzjoni tal-impjegati, 7 applikazzjonijiet bil-kriterju tal-aħwa u 23 applikazzjoni ta' skola bla kontinwità li se jieħdu sem fil-polza tal-lum u għandna applikazzjoni tal-impjegati minn ta' skejjel oħra. Għalhekk għandna it-total ta' 34 applikazzjoni. Fir-regolamenti konna pubblikajna 29 post, sar xi kambjamenti biex postijiet biex l-applikanti tal-ewwel kriterju jieħdu post ġo skola tal-Knisja u 6 postijiet mainstream minn tas-subin inqelbu għal postijiet tal-każijiet serji skont is-support li jkollhom bżonn it-tfal. Sar ukoll aġġustament li wieħed minn tas-subin inqaleb għal bniet għalhekk ġejna total ta' 34 post. Ir-reġistrazzjoni tal-skola bla kontinwità u tal-impjegati minn ta' skejjel oħra se ssir online fuq Teams fil-15 ta' Mejju fit-3 ta' wara l-ofsinhar. Dik issa mbagħad tirċievu iktar informazzjoni by email mill-uffiċċju tagħna. Mhux ħadd tirċievuha għalissa, imma ħadd tirċievuha viċin ma ssir ir-reġistrazzjoni fej ħatkun informattiva ħafna fej grupp se jkollu mniżżel mill-liema skola jista' jagħżel skont ir-ranking li ħadd titilgħu llum. Issa nistgħu nibdew nitfgħu ħanibdew issa bil-grupp tal-1-to-1.
Fil-grupp tal-1-to-1 għandna 4 applikanti. Nfakkarkom li din hija l-polza tal-Form 1 Boys. Numru 4. Numru 3. Numru 2. U numru 1. Il-notar ikun qiegħed jivverifika in-numri li issa ser nurhom ukoll fuq l-screens. Issa ħanimxu għat-polza tal-Form 1 Boys li huwa l-grupp tax-Shared Class. Għandna 17 l-applikant. Numru 8. Numru 2. Numru 1. Numru 10. Numru 14. Numru 6. Numru 9. Numru 5. Numru 13. Numru 3. Numru 12. Numru 7. Ħantillaw il-grafika ta' dawn it-12 u Annalise se tkun qiegħda turina dawn in-numri x'ħin jiġu verifikati min-notar.
Nkomplu. Numru 17. Numru 16. Numru 11. Numru 4. Numru 15. Nerġaw nuru. Mela issa ħanaddu għall-aħħar grupp tal-41 Boys li huma l-grupp tal-Particular Lessons. Numru 1. U numru 2. Mela issa għandna il-kategorija tal-41 Boys imma tal-kriterju 1G tal-impjegati fi skola oħra li kellna applikant wieħed u li dak ħajtellkom il-grafika għax mhux ħassir polza liħ juhu n-numru wieħed kif ukoll issa intellalkom il-karta li tiġi iffirmata min-naħa tan-notar. Nimxu għal-grupp tal-41 Girls fej ukoll kellna applikanta waħda bil-grupp tal-Particular Lessons li wkoll mhux ħassir polza liha għax kellna applikanta waħda li ħad tiġi ffirmata wkoll min-naħa tal-notar. Fejn hemmhekk qegħdin taraw ukoll il-numru tal-applikazzjoni. Ħanimxu għal-grupp tal-ewwel sena primarja Subin ta' skola bla kontinwità u ħanibdew bil-grupp tal-1-to-1. Għandna 4 applikanti.
Numru 3. Numru 4. Numru 2. Numru 1. Issa nimxu għal-grupp tal-class support u għanna 4 applikanti. Numru 3. Numru 4. Numru 2. U numru 1. Issa ngħaddu l-aħħar grupp ta' skola bla kontinwità li huwa ta' statementing in process. Numru 1. Numru 2. Issa ħanaddu għal nibqgħu fl-ewwel sena primarja li huma ħanaddu għal kriterju tal-impjegati fi skola oħra, għandna applikant wieħed li
ħajjieħu il-numru wieħed. Issa kif illestu l-polza kollha tal-livelli kollha intikom rendi kont mill-ewwel sena sekondarja tal-bniet u nibqa' nieżla livell. U għandna wkoll applikazzjoni waħda minn tal-impjegati fi skola oħra tal-ewwel kriterju allura. Issa nimxu għal-livell tal-ewwel sena primarja bniet kellna applikanta waħda bis-support 1-to-1. Issa ħanimxu għall-aħħar polza żgħira li hija tat-tieni sena kindergarten bniet li huwa bil-kriterju 1G tal-impjegati fi skola oħra u għandna żewġ applikanti. Numru 2. U numru 1. Ma issa ħantikom daqsxejn informazzjoni mill-ewwel sena sekondarja bniet. Tal-waqt tellu ħantikom tal-livell. Jekk kif il-polot saru fit-tmiem. Form 1 girls. Mela fiċ-ċirkolari konna ppubblikajna f'Jannar li kellna applikanti mit-tfal ta' djar tal-Knisja li kienet applikaw bis-support, però inqelbet għal mainstream. Kellna applikanta minn tal-impjegati u applikanta minn tal-aħwa. U kellna wkoll applikanta minn ta' skola bla kontinwità li ma kienx ġiet ippubblikata fiċ-ċirkolari, però inbidlet għal bis-support. U hekk għandna 3 applikazzjonijiet. Dawk li ħadu sem li ħadet sem illum dik hija l-applikanta waħda li ħadet sem fejn llum. Niqilbu għal primarja, l-ewwel sena primarja subien. Fiċ-ċirkolari konna ppubblikajna kellna applikanta mit-tfal ta' djar tal-Knisja, applikanta minn tal-impjegati, 8 applikanti bil-kriterju tal-aħwa, 2 applikanti minn tal-impjegati ta' skejjel oħra u 10 applikanti minn ta' skola bla kontinwità
u hekk ġie total ta' 22 post, konna ppubblikajna 23 post fir-regolamenti u kellna nagħmlu xi tibdil biex min tas-support subien jinqeleb għal bniet, allura hekk komodajna l-postijiet lil kulħadd. Nfakkarkom li tal-ewwel sena primarja tas-sekondarja dik l-applikanta waħda dik inċemplula aħna il-qudiem b'telefonata u nofrula l-iskola li jkollna available. L-istess tal-ewwel sena primarja subien ta' skola bla kontinwità u tal-impjegati minn ta' skejjel oħra, ir-reġistrazzjoni se ssir online fuq Teams li ħassir il-ġimgħa 22 ta' Mejju fit-3 ta' wara l-ofsinhar ħatirċievu email iktar il-qudiem meta nkunu viċin ta' reġistrazzjoni bl-informazzjoni tal-xi skejjel hemm disponibilità u maqsumin fi gruppi tkun ħafna dettaljata u intkom tkunu tafu issa skont ir-ranking li tajlulhom tkunu tafu eżattament fejn tkunu tistgħu tagħżlu. Neqilbu għal l-ewwel sena primarja bniet. Mela fiċ-ċirkolari konna ppubblikajna post tal-impjegati, post bil-kriterju tal-aħwa u post ta' skola bla kontinwità li jekk jidok jiġu għat-total ta' 3 applikanti fir-regolamenti ppubblikajna 20 post u kien inqaleb post mis-subien għall bniet hekk konna ġejna total ta' 21 post u għalhekk għal dan il-livell konna ftaħna wkoll għal tat-tielet kriterju. Ir-reġistrazzjoni ta' skola bla kontinwità l-istess dik issir b'telefonata li ssir iktar il quddiem bejn xogħlijiet oħra bejn polozzu oħra li nkunu qegħdin għaddejjin f'dan iż-żminijiet. Mbagħad għandna l-aħħar livell li huwa tat-tieni sena kindergarten bniet. Fiċ-ċirkulari konna ppubblikajna 4 bil-kriterju tal-aħwa u 2 tal-impjegati fi skejjel oħra li ħadu sehem fihom illum. Ppubblikajna 20 post għal tal-każijiet serji kien hemm xi tibdil minn serious cases bniet inqelbu għal mainstream bniet. Dawk kellna żewġ postijiet u għalhekk jibqa' 18 il-post. Tal-ewwel kriterju daħlu 6 applikazzjonijiet għalhekk għal tat-tieni sena kindergarten bniet ftaħna għal tat-tielet kriterju. Dawk il-postijiet tal-ewwel kriterju tal-impjegati minn ta' skejjel oħra siru b'telefonata l-istess bejn xogħol u ieħor mill-polos li nkunu għaddejjin bħalissa fejn aħna nkunu qegħdin noffrulkom l-iskejjel li jkollna disponibbli. Min-naħa tiegħi dak kollox. Grazzi Annalise, grazzi Dr. Robert, grazzi Felicien. Grazzi wkoll il dawk li jkunu qegħdin jaħdmu minn wara l-kwinti, Justin li huwa fl-istess uffiċċju tal-admissions, Roderick u Dylan li jkunu qegħdin jgħinuna fil-affarijiet tekniċi biex inkunu nistgħu noħorġu dawn il-polots lejt it-tajjeb.